Joseph Muscat innifsu tana konferma li l-laqgħa tal-Kumitat tal-Verifika li kellha ssir nhar it-Tnejn hija posposta indefinittivament. Din hija t-tieni darba li din il-laqgħa ġiet posposta hekk kif oriġinarjament l-ewwel laqgħa kellha ssir f'nofs dan ix-xahar. Skont Muscat, dan il-posponiment huwa biss għal ftit. Jiġi ppreżentata fi ħin adegwat. Il-posponiment huwa biss ta' ftit, jiġifieri hija kwistjoni qed naħdmu fuqu. Il-Gvern issa ilu x-xhur ikarkar saqajh dwar dan il-kuntratt u ma jrid bl-ebda mod juri x'fih il-ftehim, tant li ġurnal lokali issa għamel talba formali skont il-Freedom of Information Act jew lat dwar id-dritt tal-informazzjoni. Joseph Muscat prova jkompli qarra anke meta qal il-Partit Nazzjonalista qabel ma dan l-iżvilupp residenzjali jew mixed development kif beda jsejjaħlu issa meta tħabbar fl-2014. Dan għaliex illum 5 snin wara l-ftehim li għamel il-Gvern mal-Grupp Corinthia ħadd li fil-Gvern u s-sidin tal-lukanda ma jafux fih dan il-ftehim. Aħseb wara kemm seta' qatt ikun li l-Partit Nazzjonalista japprova żvilupp ta' tip residenzjali li approvaw Konrad Mizzi u Joseph Muscat. Intant mistoqsi wkoll dwar ir-rapport reċenti ta' Transparency International li poġġa lil Malta f'pożizzjoni qar minn ta' pajjiżi bħal Rwanda u l-Botswana, Muscat wieġeb hekk. Għal ċertu problema endemika ta' korruzzjoni f'dal pajjiż? L-ewwel nett naħseb hemm il-kwistjoni li jekk itħares lejn il-punteġġi u t-tabelli bil-kemm inbidlu minn żmien il-Gvern ta' qabel sallum il-ġurnata. Iżda anke hawn reġa' qarraq għaliex huwa fatt magħruf li dan kien l-ar rekord fil-korruzzjoni li qatt kellu pajjiżna.